Matul is-sena l-oħra s-sena tal-pandemija madwar terz tal-kumpaniji f'Malta kellhom bżonn jisselfu n-nofs tal-proporzjon tal-Unjoni Ewropea. Stħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-finanzjament tal-intrapriżi żaru medji juri li 59% ta' dawn it-tip ta' intrapriżi Maltin ma ħadux self mill-banek. Dan fil-waqt li ftit aktar minn nofs tal-intrapriżi Maltin qalu li ma applikawx għal servizzi oħra relatati mal-banek, jiġifieri linji ta' kreditu, overdrafts bankari jew kars tal-kreditu, peress li kellhom biżżejjed fondi interni. Min-naħa l-oħra skont l-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea, irrapportat anki fir-rapport annwali tal-Bank Ċentrali, kienu biss madwar terz biss tal-kumpaniji fl-Unjoni Ewropea li ma ħadux self jew servizzi oħra. Dawn ir-riżultati juru l-għajnuna kbira li tal-Gvern lin-negozji anke biex jgħin fil-likwidità tal-istess negozji. Fil-fatt il-Gvern kien ħabbar differiment tat-taxxi tan-negozji u kumpaniji sabiex dawn ikollhom aktar flus f'likwidità. Ix-xahar li għadda din il-miżura ġiet estiża sal-aħħar tas-sena mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana. Intant l-istħarriġ ħares ukoll lejn id-dipendenza tal-intrapriżi żaru medji fuq forum differenti ta' finanzjament u jipprovdi paragun interessanti bejn ix-xejriet f'Malta u fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. Pereżempju, proporzjoni iżgħar ta' intrapriżi żaru medji f'Malta irrikorrew għal linji ta' kreditu u overdrafts is-sena l-oħra. Fil-fatt fl-2017 kien hemm nofs il-kumpaniji li għamlu dan u s-sena l-oħra dan niżel għal 41%. Fir-rapport annwali tal-Bank Ċentrali hu mbassar li l-ekonomija Maltija se tikber b'5%. Fil-preżentazzjoni ta' dan ir-rapport il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-Professur Edward Cicluna qal li l-pandemija ġabet daqqa ekonomika ferm ikbar mill-kriżi finanzjarja tal-2008. Intqal ukoll id-dejn nazzjonali se jibqa' kontrollatu taħt is-60% tal-prodott domestiku gross. Fid-dawl iżdiedu d-depożiti mal-banek biktar minn 300 miljun euro u mistenni li din is-sena l-kumpaniji se jinvestu iktar ukoll.